F'ruling li tal-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia, il-Ministru Ian Borch inqabad jitfal kliem fħal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, tant li l-Ministru ġie mċanfar mis-sedja. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius talab lis sedja tal-Parlament wara li għadu jerġgħu jisimgħu dak li ntqal mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija biex il-Ministru Laburista Ian Borch jirtira l-kliem li qal. Fil-fatt, il-ħsieb tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien li jinkludi kemm żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-21 sena li fil-fatt diġà kellhom trasport pubbliku b'xejn, kif ukoll dawk ta' inqas minn 16-il sena. Wara li l-Ministru baqa' jinsisti, David Agius irrisponda billi stqar li l-Ministru huwa skorrett għax ma kwotax li l-kap tal-Oppożizzjoni tajjeb. Fl-aħħar, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia fir-ruling tiegħu qal li l-Ministru Ian Borch ma interpretax dak li ntqal mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija b'mod preċiż, fejn l-Speaker tenna li ma kien hemm ebda dubju tal-età li juri tifisser. Fid-deċiżjoni tiegħu l-Speaker qal li l-kap tal-Oppożizzjoni ma qalx li dawk iż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-21 sena diġà kellhom dritt għal trasport b'xejn. Għaldaqstant, fil-konklużjoni tal-ispjegazzjoni tar-ruling, is-sedja qalet li r-referenza magħmula mill-Ministru Ian Borch ma kienitx waħda preċiża.